Anqas minn 5% tad-diretturi Maltin huma nisa. Fatt allarmanti li huwa ta' xprun għall-ħidma li qed issir minn Women Directors Malta, assoċjazzjoni li twaqfet sena u nofsilu u l-ħidma tagħha qed tiffoka fuq l-irwol tan-nisa f'bordijiet iddominati mill-irġiel. Waħda mill-ħidmiet tagħha hija li torganizza workshops għan-nisa biex jaqsmu l-esperjenzi u l-ħsibijiet tagħhom bħalma seħħ l-erba' filgħodu. Fil-Life Sciences Park, it-teżorier tal-Women Directors Malta Roberta Bonafija spjegat iktar fid-dettall x'ħidma ssir. Norganizzaw networking events biex nisa ikunu jistgħu jiltaqgħu ma' nisa oħrajn ma' irġiel u jistgħu jgħinu lilhom infushom isiru magħrufa. Nofru wkoll tħarriġ għal-nisa li jridu jaslu f'pożizzjonijiet fuq bordijiet u intuhom l-opportunitajiet biex jagħmlu dan. Waqafna charter ukoll li ġej minn policies tal-gvern u leġiżlazzjoni. Anita Aloisio, konsulent fiħdan Nexia Biti, tkellmet fuq il-fatt li l-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol mhuwiex faċli għax hija xi ħaġa kontinwa u li dejjem tinbidel. Tittamel commitment u titkellem anki u ssib tara kif ħadd tissapportja il-familja lilek innifsek u l-itfal ukoll. Irid ikun hemm ftehim ukoll mal-familja biex tasal, però ultimately jien nemmen li where there is a will there is a way. Billi tkun ambizzjuża u tkun tixtieq tirnexxi fil-karriera, nemmen li nistgħu nkunu wkoll role models għat-tfal tagħna. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli sostniet li bil-miżuri li ħal-Gvern in-nisa fid-dinja tax-xogħol żdiedu b'6%. Madankollu Malta huwa l-iktar pajjiż li għandu l-inqas ammont ta' nisa f'pożizzjoni maniġerjali fl-Ewropa. Għaldaqstant irrimarkat li fadal ħafna xi jsir biex joħroġ il-potenzjal tan-nisa. Irridu naraw kif il-potenzjal tan-nisa li għandna f'pajjiżna nużawh bl-aħjar mod. Aħna l-unika riżorsa li għandu dal-pajjiż huwa r-riżorsa umana u nafu li qegħdin nitilfu minn din ir-riżorsa fejn jidħlu ħiliet tan-nisa. Dwar il-kunċett tal-kwoti, il-Ministru Dalli qalet li dan sejn biex ikun hemm iktar nisa fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Filwaqt li nnotat kif pajjiżi fejn ma tteħdux miżuri simili għad hemm nuqqas ta' rappreżentanza tan-nisa.